28 ta' Ottubru, San Xmun u San Ġuda, Apostli, għexu fl-ewwel seklu. San Xmun u imsejjaħ il-Kananew jew iż-Zelota u bl-Ebrajk u bil-Griek it-tnejn ifissru l-istess ħaġa, l-imħeġġeġ. Fil-Vanġelu huwa imsemmi il-11 wieħed fil-lista tal-Apostli u flimkien magħhom irċieva l-Ispirtu Santu. Barra minn hekk ma nafu xejn iżjed fi żgur dwaru, x'aktarx li wara Mari Pritka fl-Eġittu issieħeb ma' San Ġuda li kien mill-Meżopotamja marru flimkien il-Persja u mitu martri fil-belt ta' Swanir. San Ġuda imsejjaħ tad-dew kien hu San Ġagbu iż-żgħir, kienu uliet Elfew u Marija il-kuġina tal-Verġni Marija. Għalhekk kien jiġi mill-qrib minn Ġesu. Meta n-nies staġbu b'Ġesu u bdew jgħidu dan mhux bien il-Mastru taxxa, ommu ma jisimix Marija, uħutu Ġagbu u Ġuseppi u Xmun u Ġuda. Mattew kapitlu 13 vers 55. Ma nafux meta jew kif sar apostlu, iżda ismu insibuh fil-lista kollha, fil-listi kollha tal-Apostli. Fil-Vanġelu ta' San Ġwan insibu li wara l-aħħar ċena meta Ġesu wiegħed lill-Apostli li kien se jerġa' jidrilhom, San Ġuda staqsih għala kien ser jidher lid-dixxipli tiegħu biss u mhux lid-dinja. U Ġesu wieġbu li kien ser iżur lil dawk kollha li jħobbuh. Wara it-tluħ ta' Ġesu fis-sema, San Ġuda mar jippretka il-Vanġelu f'bosta artijiet. Skont tradizzjoni sofra il-martirju flimkien ma' San Xmun fil-Persja. Fl-Armenja hemm devozzjoni kbira lejn dan il-Qaddis għax huwa miżmum li flimkien ma' San Bartilmew kien mar hemm u żera l-ewwel żerja tal-fidi. L-istess bħat-12 il-dixxiplu li għażel Ġesu, Alla jagħżel lil kull wieħed minna għal skop speċjali. Ma jimpurtax jekk fajnejk jew fajnejn ħadd ieħor ħajtek tista' tidher bla tama, forsi għax m'għandek xi livell ta' edukazzjoni għolja, jew għax ġejt kemm il-darba irrifjutat jew irrifjutata, jew it-traduta. Alla jixxenna li joħloqna mill-ġdid billi jimlina bil-qawwa tiegħu. L-istess qawwa li ħarġet minn Ġesu meta kien fostna bid-der f'din id-dinja għaddija lid-dixxipli. Irrispettivament mill-maltempati tal-ħajja l-imħabba ta' Alla tibqa' ankra soda. U f'Rumani kapitlu 5 vers 5 insibu u din it-tama ma tqarraqx bina għax l-imħabba ta' Alla issawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien mogħti lilna. L-istess Spiritu huwa disponibbli għalina jekk aħna nimxu wara Ġesu bla ma naqtaw qalbna, b'lealtà u b'umiltà, il-ħajja ordinarja tagħna tista' ssir straordinarja. Inti temmnu dan? Il-Papa Franġisku f'waħda mill-omiliji tiegħu waqt qudiesa ta' xi ordinazzjonijiet presbiteri tal-ewwel ta' Diċembru tas-sena 2017 qal hekk: Il-mulej Ġesu jagħżel xi ħud b'mod partikolari biex huma u jħadmu pubblikament fil-Knisja l-uffiċċju saċerdotali f'ismu għal ġid tal-bnedmin kollha, jissuktaw il-missjoni personali tiegħu ta' mgħallem, saċerdot u raj. Kif fil-fatt għal dan ġie mibgħut mill-missier, hekk hu min-naħa tiegħu bagħat fid-dinja l-ewwel lill-Apostli u mbagħad l-isqifijiet suċċessuri tagħhom li lilhom fl-aħħar ġew mogħtija bħala kollaboraturi il-Presbiteri li maquda magħhom fil-Ministeru Saċerdotali u msejħa għas-servizz tal-poplu ta' Alla. Għalhekk qasmu lil kulħadd din il-kelma ta' Alla li intom stess ilqajtu bil-ferħ. Aqraw u meditaw ta' spiss il-kelma tal-mulej biex temnu dak li qrajtu, talmu dak li fimtu fil-fidi, għejxu dak li tkunu għallimtu. Ħajkun mela ikel għal poplu ta' Alla it-talim tagħkom, ferħ li jwieżen lill-fidili ta' Kristu u l-fwieħa ta' ħajjitkom biex bil-kelma u bl-eżempju tibnu d-dar ta' Alla li l-Knisja.
U llum nitlob lil kulħadd preżenti għal din iċ-ċerimonja jitolbu dejjem għas-saċerdoti tagħkom. Il-poplu ta' Alla jwieżen is-saċerdoti bit-talb. Hija responsabbiltà tagħkom twiżnu lis-saċerdoti. Xi ħadd forsi jistaqsini, imma dum kif nagħmel biex inwieżen lis-saċerdoti? Afdaw fil-ġenerożità tagħkom. Il-qalb ġeneruża li għandkom turikom hi kif twiżnu lis-saċerdoti. Imma l-ewwel għajnuna li tistgħu tagħtu lis-saċerdot hija t-talb. Il-poplu ta' Alla ġifri kulħadd iwieżen lis-saċerdoti bit-talb. Tajjew qatt titolbu għas-saċerdoti tagħkom. Jien naf li hekk ħatamlu, grazzi ħafna. Imma jien u int qed nitolbu verament b'impenn għas-saċerdoti tagħna. Mingħajr saċerdoti ma jkunniex l-Ewkaristija u s-sagramenti l-oħra. Il-knejjes jingħalqu, il-Knisja Universali tinħatt u l-merħla tixxerret. Hemm bżonn kbir li n-nies taraf tost is-saċerdoti u minflok tiġġudikhom titlob għalihom b'impenn. Għal-mejtin nitolbu, għal-morda wkoll, għal-persuni bi problemi wkoll, imma kemm hawn li qed jitolbu b'mod kostanti għal bżonnijiet spiritwali tas-saċerdoti u għal vokazzjonijiet ġodda. Talba mill-Liturġija tas-Sigħat. O Alla, int wassaltna biex narfuk permezz tal-Apostli Qaddisa tiegħek. Għamel li għat-talb ta' San Xmun u San Ġuda il-Knisja tiegħek tikber dejjem billi joktor il-għad ta' dawk li jemmnu fik. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.